Taħt xemx tiżreġ biswit il-promenad pittoresk ta' Birżebbuġa, mijiet ta' sewwieqa tal-muturi laqgħu is-sejħa tal-Fondazzjoni Marigold dan sabiex permezz tal-muturi tagħhom ipparteċipaw f'edizzjoni oħra tal-Pink October Bike Ride. Il-muturi ltaqgħu biswit it-Torri ta' San Luċjan fejn minn hemm dewi triqtu l-Gżejjer Maltin li eventwalment waslithom sal-parkeġġ ta' Dwejra fil-qala Għawdex. Fost is-sewwieqa kien hemm ukoll persuni li anke huma missew mal-marda tal-kanċer u bl-aktar mod altruistiku ħassew il-bżonn li jattendu huma wkoll sabiex jikkontribwixxu għal din il-kawża ġusta. Fimni aħna mill-qutin fil-familja u hekk b'dil-marda u hekk, allura tħoss li tittati s-sapport tiegħek. Jiena sa ftit xurilu għadni kif tlift il-mammi tiegħi bil-kanser, għalfejn ma nagħmlux il-ħadd ieħor. Meta nistgħu nkunu aħna wkoll ikollna bżonn. Mistoqsija għaliex ħassew il-ħtieġa li jattendu għal din il-bike ride. Ħafna mis-sewwieqa tal-muturi qalu li l-marda tal-kanċer tista' tolqot lil kulħadd. It's for a good cause. It's one of these problems that it affects everybody. It's not just ladies that get affected, it's the whole family that get affected. So everybody's here to support. Aħna li nħobbu l-muturi tsemast li nkunu hawnhekk u nappoġġjaw anki il-Marigold u l-Pink October. U jalla ħadd ma jgħaddi minna, però nkunu dejjem hemm għalihom. Mart il-Prim Ministru s-Sinjura Michel Muscat irringrazzjat lil kull min attenda għal din il-bike ride u appellat ukoll sabiex naffaċċew il-biżgħat tagħna u mmorru għal screening regolari. Ma jaqtawx qalbhom għax il-marda tal-kanċer tas-sider tista' titfejjaq jekk inti taqbadha fil-ħin propizju u għalhekk qegħdin hawn biex inqajmu kuxjenza.